Fadal biss xara raba edizzjoni tal-Festival Mużika li se jinkludi 20 kanzunetta oriġinali bil-Malti. Il-Festival Mużika għal darb'oħra se jerġa' joffri pjattaforma prestiġjuża lil kontestanti fejn ser jiġu ppreżentati 20 kompożizzjoni bil-Malti akkumpanjati mill-Orkestra Filarmonika ta' Malta. F'konferenza tal-aħbarijiet tħabbru l-aħħar dettalji ta' dan il-festival li ser issir bejn l-14 u 16 ta' Marzu 2024. Fil-fatt Franza Ġus, il-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta, ħabbar li din is-sena l-palk ta' mużika ser ikun qed jinkludi elementi 3D biex juri moviment bil-viżwali minn kwalunkwe angolu, kif ukoll għad kbir ta' LED screens u elementi jiċċaqalqu li se jikkumplementaw l-istil uniku tal-palk. Mużika huwa dak il-festival li letteralment iġib il-lingwa Maltija fuq quddiem-net ta' dik li l-kultura tagħna fil-kant u bil-kompożizzjoni. Naturalment, il-poplu Malti kun qed jistennih dan il-festival illum il-ġurnata hawn stennija kbira għalih u huwa festival li għalkemm ir-riċetta tiegħu hija dik li hi, imma kull sena nippruvaw nintroduċ dik l-element xi ħaġa żgħira ġdida. Però wieħed mill-iktar affarijiet li l-poplu jkun qed jistenna huwa bla dubju il-palk li nkunu qegħdin nagħmlu. Ġim ħabbar fost oħrajn li l-preżentaturi għal din is-sena se jerġgħu ikunu Kid D'Amico li Clara Ġus u Mojra Delija. Intqal ukoll li din is-sena l-mistednin speċjali se jkunu ħadd Gianluca Bezzina li rebaħ it-tielet edizzjoni tal-festival, kif ukoll Sean Farrugia li rnexxielu jikseb suċċess kbir internazzjonalment. Tkellem ukoll id-direttur artistiku tal-festival Paula Bela li qal li din is-sena ser nerġgħu naraw il-lejla tal-klassiċi li ser isir fil-15 ta' Marzu. Lejla li bosta nies jistennewha biħġarhom biex jesperjenzaw kanzunetti klassiċi Maltin. Il-parteċipanti kollha jagħmlu duett ta' kanzunetta Maltija mill-passat illi tkun ma' kantanti stabiliti wkoll ikantaw bħala duett. Nista' ngħid li l-udjenza, speċjalment ċertu kanzunetti li jkunu jafuhom diġà, jieħdu gost ħafna bihom u jkun hemm feel good factor fiha. Intant il-chairperson ta' Festivals Malta Aron Zara tkellem fuq il-preparamenti loġistiċi tal-festival u kif it-tim ta' Festivals Malta qed jaħdem biex jibqa' jolli il-livell tal-festival. U tkellem ukoll dwar il-biljetti għall-festival li diġà huma disponibbli fuq is-sit elettroniku tal-festival. Preżenti għall-konferenza kien hemm il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici fejn qal li bħalissa t-tim ta' Festivals Malta qed jaħdem qattih biex mużika jerġa' jkun ta' suċċess.